Għal 8 snin sħaħ bejn l-1976 u l-1984 Reno Kallea kien membru parlamentari fi żmien Gvern Laburista immexxi mill-Perit Dommintov. Fil-bidu ta' snin 80 kien anke Ministru għal sentejn. Fl-aħħar snin żamm rabta mill-viċin maċ-Ċina fl-irwoli ta' ċermen tal-Għaqda ħbiberija bejn Malta u ċ-Ċina u Segretarju Ġenerali tal-Kamra tal-Kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi. Jgħid li din l-assoċjazzjoni li tmur lura diversi snin hija kollha grazzi għal Perit Dommintov. Kellu rispett kbir lejn dal-poplu. U kollu rispett kbir għax kien jaf li poplu ħawtil, poplu bata, poplu li jena meta narġa' ngħid. Meta mort l-ewwel darba ċ-Ċina jien ħbieb ħadd jaf, da n-nies kollha kienu joqogħdu fi gruppi ta' flets ta' 2000. U toilets tnej. Illum jekk tmudi aqwa mill-Amerika. Ġifieri xi progress għamlu. Imma dak il-kobor ta' Ċiniżi li jenuna meta huma stess kienu faqar. Anke l-ħbiberija li pajjiżna sal-lum għadu jgawdi maċ-Ċina hija kollha grazzi għal viżjoni li kellu l-Perit Dommintov. Jiena meta bdejt l-laqda ta' ħbiberija bejn Malta u ċina kienu li xprunani għax fis-69 ġibidli l-attenzjoni li ċina fis-69 da ħatikber. ħatikber. U jiena injorajta ftit għax dak ma fimtux ngħidu għasja. Fil-waqt li ġab il-ħelsin ta' pajjiżna, il-Perit Dommintov dejjem kien moħħu li jferrex il-kummerċ ma' pajjiżi differenti u dan biex jara li pajjiżna jkompli jikber ekonomikament. Għaxu kien jibża li l-ħelsin ta' Malta jista' jiġi meddet minn xi pajjiż jew ieħor. In-nota ma' ħadd ma rabat, anke maċ-Ċina li kien kbir, kien joqgħod attent li jmur il-Korea, ir-Russja, Eastern Europe, għaliex biex jiferrex. Kien jgħidilna l-bajt ta' tifsfawx f'basket wieħed, għax kien għatalek jinkiser kollu. Għax Dommintov kien simboliku. Reno Kallea jirrakkonta kif logħba ballun kienet waslet biex Dommintov ħattru ambaxxatur tal-Kunsil tal-Ewropa. U jiena ħarġit li logħba mhux ħażin, insomma, u kien għal rari kien jiġi, dakinhar kien ġie, għax kien għall-karità. Għax kien għall-karità ġie, tiskanta. Ġifieri ġie biex itina medalja, insomma. U għalli ġbejn inti issa fl-Ewropa tittelab tajjeb. Jena, ġimma wara batalja Morris Mabela għall-isma. Dommintov qed joffrilek biex tkun il-permanent representative tagħna fil-Kunsil tal-Ewropa. B'ċertu sens ta' emozzjoni, Reno Kallea jemmel li t-telfa tal-Perit Dommintov għal dan il-pajjiż hija ikbar milli wieħed għadu qed jimmaġina. Dommintov issa ħanibkuh wara li miet. Jiena darba ktibt artiklu għad il-Dommintov għad iridu inqimuh wara li miet. Jiena niskuża ruħi hekk ħankun daqsxejn bombastiku. Fuq is-salib Kristu għallhom tibkux lili, ibku lilkom u l-uliedni. Aħna mhux ħanibku, imma rridu ullu liedna. U l-ulied u liedna nagħlmuhom il-valuri li għallimna Dommintov.